Fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta diġà wettqet xogħol fuq 134 triq rurali u residenzjali. Dan bħala parti mill-proġett li jsiru t-toroq kollha ta' pajjiżna b'investiment ta' 700 miljun euro. B'kollox mill-2019 sa nofs din is-sena inbnew jew sar titjib f'aktar minn 600 triq residenzjali u rurali f'pajjiżna. Id-Direttur Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, il-Perit Rejfil Abdillah, spjega li l-ħidma f'dawn it-toroq qed twassal biex eluf ta' familji igawdu minn toroq ta' kwalità ogħla u ambjent aħjar fejn jgħixu. Fost dawk li esperjenzaw dan it-titjib fl-aħħar xhur hemm ir-residenti li jgħixu fil-qasam tad-djar ta' San Patrizzju f'Pembroke. Infrastructure Malta jiena mafqal l-aħħar 3 snin. Din is-sena fl-ewwel nofs tas-sena lestejna mal-134 triq qed ninkludi dawk kemm rurali kif ukoll dawk residenzjali u arterjali. Saru 78 triq li huma residenzjali fil-waqt li saru 56 triq li huma ferjas rurali. Fost it-toroq residenzjali li nbnew mill-ġdid fl-aħħar xhur hemm toroq arterjali ewlenin li waslu minn lokalità għal oħra. Fost dawn hemm triq il-konvoj ta' Santa Marija fl-Imqabba, triq Manuel Dimek f'Taslima, triq Pawla f'Ħaltarxin u vjal il-25 ta' Novembru fiż-Żejtun. Il-Perit spjega li fejn kien hemm problema ta' rar, Infrastruttura Malta bniet sistemi ta' katusi u spralli biex itaffu id-diffikultajiet ikkaġunati mill-ilma tax-xita. Infrastructure Malta tagħżel dawk iż-żoni li huma prone li jkun hemm flooding issues, jiġifieri fejn taf li jkun hemm problemi ta' arar u meta tintervjeni biex tagħmel it-triq tikkoordina anke mal-Works Department u mal-konsulenti tagħhom biex ikunu jistgħu jagħmlu proġetti li jkunu anke jkopri mitigazzjonijiet tal-residenti tal-areas. Il-ħidma f'dawn it-toroq baqgħet għaddejja minkejja li l-Aġenzija kienet impenjata li tlesti fil-ħin uħud mill-akbar proġetti infrastrutturali li qatt saru f'pajjiżna, primarjament il-Junction tal-Marsa u l-Mini ta' Santa Luċija.